Hekk kif il-ġimgħa kien hemm 11 każ ġdid ta' coronavirus f'pajjiżna u l-ewwel każ b'komplikazzjonijiet, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika appellat mill-ġdid biex il-poplu Malti jieħu l-prekawzjonijiet ħalli jitnaqqsu l-kuntatti soċjali bis-serjetà filwaqt li wissiet illi jista' jkollna anki l-imwiet. F'di s-sitwazzjoni hawnhekk nixtieq nagħmel appell li issa bħalma tilkom għandna l-ewwel każ li beda bil-komplikazzjonijiet u l-appell qiegħed hemmhekk biex in-nies jisimgħu mill-appelli tagħna. Għandna sitwazzjoni fejn rajna li kien hemm nies li xorta baqgħu joħorġu imorru postijiet fejn ikun hemm ħafna nies ma' xulxin, irridu nifhmu li r-responsabilità hija ta' kull individwu li ma morrux postijiet fejn ħankunu ħafna ma' xulxin għaliex issa nafu li għandna trasmissjoni lokali. B'dawn il-11 każ ġdid l-akbar ammont f'24 siegħa minn mindu feċċ l-ewwel każ, in-numru ta' persuni li ttestjaw pożittivi bil-coronavirus issa tela għal 64 każ. L-iktar każ serju u ta' raġel Malti ta' 61 sena li ddaħħal fl-IDU fejn qed ibati minn pulmonite fiż-żewġ pulmuni. Il-professur Charmaine Gauci qalet li l-qagħda tiegħu mhix kritika iżda qed ikun taħt osservazzjoni stretta. Meta għamilnilu t-testijiet ħareġ li għandu pneumonia bilaterali, jiġifieri il-pulmuni t-tnejn huma affettwati b'infezzjoni qawwija li din tirriżulta li hija komplikazzjoni minn dan il-virus. Allura huwa l-ewwel każ li għandna komplikazzjonijiet. Il-qagħda tiegħu mhijiex kritika, jiġifieri m'għandux bżonn jiddaħħal l-ITU, però aħna qegħdin insegwu għaliex bħalmet hemm komplikazzjonijiet li jistgħu jwasslu għal iktar komplikazzjonijiet oħra. Miegħu ittestjat pożittiv ukoll il-partner tiegħu ta' 45 sena. F'dawn l-24 siegħa kien ikkonfermat ukoll l-ewwel każ ta' COVID-19 f'Għawdex u li issa hemm iktar każi ta' trasmissjoni lokali. Il-każ f'Għawdex huwa ta' anzjan li għandu 69 sena. Dan l-anzjan ma sifirx jgħix waħdu u ħarġulu s-sintomi fis-16 ta' Marzu. Il-professur Gauci qalet li għad irid jiġi stabilit kif dan ir-raġel setaħ l-virus bl-iktar raġuni probabbli tkun permezz ta' trasmissjoni lokali meta kien ma' grupp ta' nies flaqa fl-10 ta' Marzu. Rajna li dan il-persuna fl-10 ta' Marzu kien qiegħed meeting ma' ħafna nies oħrajn. Pers li huma kellux kuntatti ma' nies simptomatiċi oħrajn jew inkella anqas kellu storja li sifer barra, il-probabilità hija li dan il-persuna ħa il-virus minn xi ħadd li kien f'dan il-meeting għaliex fil-komplement tal-istorja tiegħu ma kellux kuntatt ma' nies oħrajn frekwenti. Ir-raba' każ ta' anzjan ieħor Malti ta' 63 sena li vjaġġa lejn tramuntana tal-Italja fil-bidu ta' dan ix-xahar. Każ ieħor ta' raġel ta' 45 sena li kien imsifer il-Brażil u għadda minn Istanbul biex irritorna Malta. Dan ir-raġel kien ivvjaġġa ma' persuna oħra li qed tiġi ttestjata u qed isir il-contact tracing tal-persuni l-oħrajn li kienu viċin tiegħu. Mara Maltija ta' 49 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa privata ħarġu sintomi fi 17 ta' Marzu f'dak li hu każ ta' trasmissjoni lokali mhux magħrufa. Każ ieħor ta' mara Maltija ta' 71 sena li l-partner ta' persuna oħra li daħlet l-isptar 4 ijiem qabel wara li kien ittestja pożittiv u mifhum li din il-mara kienet f'kuntatt mill-qrib ma' turisti. It-tmien każ ta' mara ta' 36 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa li kellha kuntatt ma' ħaddiema oħra li kienu ttestjati pożittiv. Każ ieħor ta' raġel Spanjol ta' 54 sena li jaħdem Malta. Ir-raġel kien f'Madrid bejn is-7 u 17 ta' Marzu u sintomi ħarġulu waqt li kien fil-kwarantina. Bħalissa qed jiġu kkuntattjati l-persuni li kienu fuq it-titjira konċernata. Barrani ieħor li ttestja pożittiv għall-virus u raġel Indjan ta' 31 sena li wkoll jaħdem f'Malta. Filwaqt li l-aħħar każ u ta' mara ta' 30 sena li tiġi omm it-tifel ta' 3 snin li ttestja pożittiv ftit tal-ġranet ilu.